nafx ngħid bil-kliem. Meta tħares dawn għajnejja x'ferħ inħoss bil-qalb. L-isbaħ ħajta kellna waħdejja wens ma jitfissirx. Bisima tnessi l-awġ u tfixkil isbaħ xejn ma nsir. Min xim bismi issejjaħ li trejqet il-ġejjien. Fi swar li moddi tinfetaħ li marrit nibda xejn. Fl-imħabba tagħna tnejn jekk għalli ġej. Tarafni ma tibqax ismi tiżid. Tiksaħlek it-bissin ma jiġbu l-kolleru. L-emozjonijiet isiru bib magħluq. Xorta nibqa' ħdejk għax jiena naf min int. Xorta int x'jiġri l-quddiem m'għandu jtellef qatt weditna lanqas fl-eħreċim. Fil-moħba tal-ġejjin jekk għalli ġej. Tarafni ma tibqax. Tiksaħlek it-bissin ma jiġbu l-kolleru. L-emozjonijiet isiru bib magħluq. Xorta nibqa' ħdejk għax jien naf sew min int. Xorta int fli ġej. Fil-bogħod inwedek issibni ħdejk. Jekk tarafni ma tibqax u jekk ismi ma nismax inwedek nibqa' ħdejk. Jekk tarafni ma tibqax ismi tinsi.